Fl-aħħar sigħat l-estensjoni tal-Power Station ta' Dellimara għaddiet fidejn l-Enemalta u missib stess kellha tintefa' l-Power Station tal-Marsa. Dan wara li skont l-Enemalta t-testijiet fuq il-Power Station tlestew b'suċċess. Il-kelliem ewlien laburista l-enerġija Joe Mizzi f'intervista fuq One Radio qal li r-reliability test li saru fuq l-impjant tal-BWSC kien wieħed ivvizzjat. Dana l-għanis meta tara il-kontratt li sar mal-kumpanija, kollox favur il-kumpanija, mhux favur il-poplu Malti, mhux favur xejn. Mux favurna. Il-BWSC taw biss garanzija ta' 12 xahar fuq il-Power Station il-ġdida kif ikkonfermat l-Enemalta fi stqarrija. Joe Mizzi jisħaq li l-Gvern għandu jagħti spjegazzjoni ta' se jkun qed jiġri wara dan il-perjodu għaliex il-poplu għandu dritt ikun jaf la darba se jkunu li se jħallas mit-taxxi tiegħu. Mela issa wara tgħaddi garanzija fuq il-parts. Se nagħmlu? Għax jidru l-affarijiet mhux daqshekk huma sbieħ jalla jkunu tajbin, jalla ma għandniex problemi, jien ma rridux problemi, wara kollox aħna qed nisperaw nkunu fil-gvern qas ma jkollna problemi iktar aħjar. Quddiem din is-sitwazzjoni l-kelliem ewlien laburista jgħid li hemm responsabilità politika x'tinġar, kif ukoll responsabilità x'tinġar minn min iċċertifika l-impjant biex issa għadda għand l-Enemalta. Mela tjerfa' responsabilità politika il-Ministru u tjerfa' responsabilità teknika ta' dak li huwa jaċċetta illa ma jsirx li huwa tekniku responsabbli minn hemmhekk. Dak qed jerfhom responsabilità. Joe Mizzi qal li minkejja li l-Enemalta qalet li l-ħsarat reċenti tal-aħħar sigħat saru minħabba turbina li kienet intbagħtet diġà fir-Renju Unit għax ma kinitx qed topera sew, jgħid li fil-verità hemm problemi oħra fl-estensjoni tal-BWSC.